b'52 programm differenti, It-Tnejn tibda l-iskeda tal-ħarifa tal-istazzjonijiet 1. Se jkun il-programm Bonġu li jiftaħ l-iskeda. Breakfast show li se jibda l-jum bit-tajjeb li telespettaturi ta' 1 u li jinkludi kull sorta ta' tarif mhux l-inqas dwar temi kurrenti. Ix-xandira ta' 1 tkompli b'magazine programs ta' tisjir, informazzjoni u ta' diskussjoni. Fil-fatt din l-iskeda se jkollha taħlita ta' programmi ġodda u oħrajn stabbiliti bħal il-in-Nisa, Arani Jissa, One Night Stand u ovvjament kalamita wara nofsinhar. Id-drama f'din l-iskeda mhix se tonqos. Fil-fatt 1 se jkollu żewġ drama ġodda fil-għaxija, Libra u Andrew and Sue. Mit-2 sal-ġimgħa fit-3 u nofs u 5 ta' wara nofsinhar se jixxandar soap opera ġdid, Teresa. Għall-iskeda ta' 1 jibqa' importanti ferm is-sem tal-Kamra tal-Ahbarijiet. Il-Kamra tal-Ahbarijiet tibqa' bl-appuntament ewlieni tal-bulettin tal-aħbarijiet fis-7 u nofsa fil-għaxija. Iżda din l-iskeda se toffri wkoll taħlita ta' programmi ta' ġrajiet kurrenti, b'servizzi dettaljati fi News.Mt, intervisti fuq tweġibiet u kif ukoll dibattiti waqt ħussiġġu, arena u paper scan se nkunu qed inżommukom informati b'dak li jkun għaddej f'pajjiżna. Għad-dilettanti sportivi se jerġgħu jirritornaw żona sport sal-Gister u l-argument. Biex l-iskeda tolqot il-gosti ta' kulħadd, 1 ħaseb għal programm ta' tfal, Eat Fit, u kif ukoll game show ġdid inħadd wara nofsinhar kaxxa magħluqa. 1 Radio ukoll se jibda bl-iskeda l-ġdida b'75 programmi. Il-programmi stabbiliti tar-radju jerġgħu jirritornaw u magħhom jingħaqdu programmi ġodda bħal programm differenza bl-isem ta' It-Tnejn. Għalkemm il-kwantità ma naqsitx, fuq kollox din l-iskeda se tkun iffukata fuq il-kwalità u l-kreattività.